tal-missira kienet it-teħtrabbel kien jaqsam daru taħt il-Luzzu. Fejtat nitrabbel l-ħaj darba? Wek terġa tagħmel l-ilma? Għadċe mel l-ilma, s-so. Garantilek. Ma għax għalik. Ma nafux eżatt, imma Aiden mhux qed jikber biżejjed u xi ħaġa trid issir. Tefka m'għandna spejjeż. Għall-aħħar iżgħar ħallejna don. Toqgħod seħ li ħin magħhom beħda! Għandi ta' għandi l-fitx mimlija. Sammu għala, darax kemmu sabiħ. Xaħat minna jirritu kollu xoħl sura. Jien, u xsibna. Għorrej? Għana fli għandek xoħl li tħol. Ma rridu xieq kun. Kun bħali. Għalli nina ħdemmi, għod kun taf xin sarraf. Li għandi bżon u għan jizbiċi ġorru xoħl. Boss, he sells it. Fisherman gets a cut too. I saw your boss pay the inspector. He's a big fish too. The dice on my dagdems. This picture did how what? Right, the teacher half none is the picture that shows. You manage not to be bar. Had to summon a lower up or title the dice. Chesty do you bear palak? Sa il-dajsa tibdilla kull parti tibqa l-istess dajsa u jekk le xi ssir.